F'dettalji mejlu għanjus kien ħabbar li fil-Partit Nazzjonalista kien hemm numru ta' kunsilliera li kienu qed imexxu l-kelma li flimkien ma' Lorenz Gonzi, is-Segretarju Ġenerali Paolo Borċolovier għandu joffri r-reżenja tiegħu bilali jkun stabilit jekk hemmx min huwa lest li jikkontesta l-kariga tiegħu. Dawn il-kunsilliera kienu qed isemmu kif l-aħħar erba' snin kemm kien ilu f'din il-kariga Paolo Borċolovier huwa wettaq numru ta' żbalji maġġuri li xejn ma poġġew lil Partit Nazzjonalista f'dawl sabiħ. Jissemma l-każ tal-email li biżbal bat lil Partit Laburista, il-mod gof li bih tratta d-diżgwit fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti fis-sajf tal-2010 u iktar riċenti l-każ ta' meta mar fuq it-televiżjoni u wera d-dokumenti tal-Kabinet dwar ir-riforma ta' trasport pubbliku li suppost huwa ta' natura konfidenzjali. Oħrajn semmew ukoll id-dikjarazzjoni li jagħmel fuq il-PBS li min se jibqa' ma jimxix wara Lorenz Gonzi meta dan ikun ikkonfermat qab iktar tard dan ix-xahar se jkollu jbagħat il-konsegwenzi. Qed jintqal li t-teddid bħal dan huwa l-inqas ħaġa li għandu bżonn bħalissa l-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan kollu sor siqrib id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' One News qalu li fl-aħħar jiem qatt ta' Kunsilliera Nazzjonalisti bdew qajmu mistoqsijiet dwar is-salarju tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borċolovier. Informazzjoni li waslet għand One News state li Borċolovier żied is-salarju tiegħu fuq dak li kellu s-Segretarju Ġenerali ta' qablu Ġew Saliba. Mitlub minn One News permezz ta' email biex jagħti ir-reazzjoni tiegħu għal dan, Paolo Borċolovier wieġeb biss li One News huwa żbaljat dwar dan il-punt. Hemm ukoll imbagħad il-fatt li s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista għandu taħdem miegħu lil Martu stess, Gloria Borċolovier. One News taqsel il-Paolo Borċolovier fuq liema kriterji ġiet impjegata mal-Partit Nazzjonalista il-mara tiegħu u kemm ilha impjegata mal-istess partit. Fit-tweġiba tiegħu Paolo Borċolovier ma tax spjegazzjonijiet dwar liema kriterju Martu ġiet impjegata bih mal-Partit Nazzjonalista. Qalbiss li Martu daħlet taħdem mal-PN 10 snin qabel ma huwa nħatar Segretarju Ġenerali Nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista tisostnu li dawn il-mistoqsijiet dwar il-ħidma ta' Paolo Borċolovier qed iqumu bid-dritt għaliex kien Lorenz Gonzi nnifsu li f'sinjal ta' nuqqas ta' fiduċja fih għażel liż-żewġ eks-Segretarji Ġenerali Austin Gatt u Ġew Saliba biex jieħdu kontroll tal-kampanja l-elezzjoni ġenerali li jmiss.